L-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien jaf li tal-Vitals ma kellhomx imexxu l-isptarijiet iżda hu u l-gvern tiegħu baqgħu għaddejjin b'dan id-deal. Skont l-inkjesta li ġiet illikjata mill-Malta Today joħroġ ċar li Muscat kien imwissi hu direttament permezz ta' email b'dak li kien għaddej. L-esperti mqabbdin mill-qorti kixfu kif Joseph Muscat kien ilu mill-bidunet jaf bil-problemi serji relatati mal-VGH sa minn qabel beda jitħaddem dan il-kuntratt il-wassal għas-serqa tal-isptarijiet. Fil-fatt l-inkjesta tagħmel referenza għall-email li kienet ġiet żvelata mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Din l-email turi iswed fuq l-abjad il-Vitals qatt ma kellhom jiġu involuti f'dan il-proġett. Bil-Vitals tiġi deskritta bħala kumpanija falsa mingħajr ebda kredenzjali biex tmexxi proġett ta' dak il-kobor. Muscat kien imwissi wkoll dwar id-daqqa fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Iżda l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien għala għajnejh quddiem ir-riskji serji illi kien se joħloq dan id-deal u li fil-fatt ħoloq. Intant l-inkjesta turi li kienu Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi illi orkestraw din il-ħadma. Kienu wkoll huma illi mexxew kollox biex id-deal għadda minn idejn il-VGH għalant Stewart Healthcare. L-inkjesta tindika illi Keith Schembri kien figura ċentrali li madwaru kienet iddur din il-ħadma kollha. Sa issa kemm Schembri kif ukoll Mizzi għadhom qalu assolutament xejn dwar din l-inkjesta, filwaqt li Fern insista li qed jitkellem dwaru u dwaru biss.